Kważi 24 siegħa wara li l-gvern ħareġ stqarrija fejn qal li se jibda jsir screening fuq il-persuni li jaslu f'Malta minħabba l-coronavirus, m'hemmx biżżejjed nies biex jimmonitorjaw l-screening li qed isir fuq il-passiġġieri. It-tnejn fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta waslu diversi titjiriet mill-Italja, pajjiż fejn il-każi pożittivi għal coronavirus qed jiżdiedu b'mod konsiderevoli. Daħlu wkoll diversi vjaġġi kemm vapuri tal-passiġġieri kif ukoll tal-merkanzija fil-portijiet ta' Malta. Madankollu ħadd minn dawk abbord il-vapuri ma kien qed jiġi ċċekkjat. Sorsi ta' Net News qalulna li sa tnejn filgħodu l-awtoritajiet tas-saħħa kien għadhom qed jistallaw sistemi ta' kameras li jikkalkulaw it-temperatura tal-ġisem. Iżda kemm l-screening beda jsir għal ħabta tal-10 ta' filgħodu permezz ta' kameras li mhux jidhru, jirriżulta li xorta l-awtoritajiet m'għandhomx ħaddiema biżżejjed biex janalizzaw dan il-proċess, analiżi li mhix kompetenza tal-MIA. Sadattant anke l-ħaddiema tal-port waqfu l-operat tagħhom għal xi ħin minħabba tħassib dwar saħħithom. Dan l-istazzjoni jinsab infurmat li l-ħadd filgħaxija meta l-coronavirus fl-Italja diġà kien mifrux sew minn dan il-pajjiż daħal bastiment mobbi b'22 karozza u żewġ muturi li tniżlu bla problemi. L-għada daħal bastiment ieħor li wkoll beda jinħatt mill-merkanzija sakemm jidher li saru akkużi li d-dokumenti tiegħu li jiċċertifikaw li dawk kollha bord ma kinux morda ma kinux veritiera. Fid-dawl ta' dan it-tnejn filgħodu kemm il-burdnara li jaħdmu f'xatt il-laboratorju kif ukoll dawk li jaħdmu minn ras ħanżir waqfu l-operat tagħhom. Fid-dawl ta' dan kollu Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, appella lill-awtoritajiet biex jieħdu bis-serjetà t-theddida mill-coronavirus. Imorru tobba fuq il-vapur jiċċertifikaw jekk dak il-vapur huwiex meħlus minn huwa safe, tajjeb, jiġi ċ-ċertifikat li huwa safe, tinżel il-bandiera is-safra u l-ħaddiema ikunu jistgħu jitilgħu jaħdmu. F'intervista li tal il-programm fid-dettall li se jxandar it-tlieta, Josef Vella jgħid li din is-sistema għandha tiġi implementata immedjatament kemm għall-ħaddiema tax-xatt, il-foreman tax-xatt kif ukoll għall-operat fil-port ħieles.